L-Arċisqof Charles Scicluna ddaħħal fl-isptar ta' San Carlos de Apoquindo f'Santiago ċili fejn sar l-intervent fil-marrara. Kien l-4 nofsinhar li l-Kurja konfermat din l-aħbar e kif bħalissa l-Arċisqof Malti jinsab iċ-Ċili fuq talba tal-Papa Franġisku sabiex jinvestiga allegazzjonijiet ta' abbuż sesswali fuq it-tfal mis-saċerdot Karadima. Monsignor Scicluna sospenda l-laqat li kellu skedati mal-vittmi tal-allegat abbuż fiċ-Ċilì u ddaħħal l-isptar wara li wasal f'Santiago ċili nhar it-tnejn filgħaxija. L-Arċisqof Scicluna qed imexxi din l-investigazzjoni bħala l-President tal-Kulleġġ għall-eżaminazzjoni tal-appelli fi kwistjonijiet jew reati gravi kontra l-fidi l-moralità jew is-sagramenti. Intant immedjati kienu x-xewqat ta' fejqan ta' malajr għall-Arċisqof Charles Scicluna fosthom il-Prim Ministru Joseph Muscat. Fi tweet il-Prim Ministru qal li qed isegwi mill-qrib ir-rapporti miċ-Ċili dwar saħħet Monsignor Scicluna u żied jgħid li l-Gvern jinsab f'kuntatt mal-awtoritajiet Ċileni brabta ma' saħħet l-Arċisqof. Fi stqarrija l-Partit Laburista wkoll awgura fejqan ta' malajr lill-Arċisqof u qal li jittama li Monsignor Scicluna ikompli b'ħidmietu mill-aktar fis. L-Arċisqof mistenni jkompli jisma' x-xhieda illi kien irrappurtat li qed jieħu b'serjetà kbira sa nhar il-ġimgħa li ġej.